Id-deċiżjoni li ttieħdet dwar is-siġar tal-Mosta tikkonferma n-nuqqas ta' pjanar mill-Gvern ta' Roberta Bela, turija ċara tal-mod kif qed isiru l-affarijiet f'pajjiżna. Hekk sostna l-ambjentalista Alfred Baldacchino li għal snin twal serva fid-Direttorat tal-Ambjent. Dan meta l-erba' filgħaxija kien intervistat waqt il-programm NetLife. Waqt dan il-programm, Alfred Baldacchino stqar li l-era illum hija maħkuma u d-deċiżjoni li ħadet dwar is-siġar tal-Mosta kienet deċiżjoni politika. Deċiżjoni politika li daw għandhom jinqaraw. Xi tfisser allura llum id-deċiżjoni illi il-proġett waqa'. Jiġifieri, hemmhekk jara kif wieħed uża lill-era politikament biex tagħti deċiżjoni. U llum minkejja d-deċiżjoni tal-era waqgħet ukoll. Il-U-turn ħabret f'nofs il-ġimgħa kienet milquha minn bosta, madankollu il-sara diġà saret hekk kif is-siġar fi kliem Alfred Baldacchino dbiċċru b'mod li ma kienx professjonali. L-istess espert spjega li jista' s-siġar iridu bejn 3 u 4 snin oħra sabiex jiġu fl-istat li kienu fih qabel u allura fadal snin sakemm il-pjazza tal-Mosta terġa' tħaddar. Barra minn hekk itqaċċid bl-addox tal-frijaj ħalla wkoll l-impatt ħażin fuq il-biodiversità, hekk kif diversi għasafar protetti bil-liġi spiċċaw mingħajr post fejn jorqdu. 3 snin, 4 snin. Barra minn hekk kellhom impatt fuq il-biodiversità. U di id-dispjaċina ngħidu illi kieku minn qed imexxi lill-era għandu idea ta' x'in il-biodiversità. Għandu idea kemm di għandha impatt negattiv fuqha jekk aħna ma nimmaniġġew is-sewwa. Li kieku jieħdu għan konsiderazzjoni daw jaraw l-impatt ħajkollu fuq in-nies anke mill-aspett ta' stress, anke mill-aspett ta' saħħa, anke mill-aspett ta' arja nadifa. Intant l-erba' filgħaxija fl-attività msejħa mill-Moviment Graffiti ħareġ ċar is-sens ta' diżappunt u raqbja li għandhom ir-residenti tal-Mosta għall-Kunsill Lokali u s-Sindku Laburista Chris Grech. Bl-appell ta' dawk preżenti ikun wieħed ċar. L-awtoritajiet irridu jibdew jinfurzaw u jħarsu l-ġid taċ-ċittadini u l-ambjent ta' madwarna. Il-Moviment Graffiti u r-residenti ikkundannaw ukoll l-aġir tal-era, l-awtorità ambjentali illi suppost tissalvagwardja l-ambjent, iżda li din id-darba aċċettat illi jsir it-tqaċċid tas-siġar tal-fikus li huma protetti bil-liġi.